Fix-xahar ta' Novembru, l-indiċi tal-Bank Ċentrali dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju indika li f'dan ix-xahar imsemmi b'mod ġenerali it-tkabbir annwali fl-attività kummerċjali kien konformi mal-medja storika. Dan ħareġ skont l-aġġornament ekonomiku li ħareġ mill-Bank Ċentrali ta' Malta għax-xahar ta' Diċembru li issa wasal biex jispiċċa u jtemm din is-sena meqjusa pożittiva għall-ekonomija Maltija. Minn dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali ħareġ ukoll l-iżviluppi fl-indikaturi tal-attività ekonomika kienu mħalta hekk kif il-produzzjoni industrijali kibret waqt li l-kummerċ bl-imnut naqas b'ritmu iktar maġġel. Ħareġ ukoll li fix-xahar ta' Novembru ir-rata annwali tal-inflazzjoni naqset meta mqabbel ma' xahar qabel, jiġifieri Ottubru. Dan hekk kif f'Ottubru ir-rata inflazzjoni kienet ta' 4.2% waqt li x-xahar li għadda ir-rata inflazzjoni kienet ta' inqas minn 4%, l-ewwel darba f'dan iż-żmien ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Il-Bank Ċentrali qal ukoll li r-rata ta' qatt ta' pajjiżna baqgħet waħda konsistenti li jfisser li Malta għandha l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li r-rata ta' qatt ta' pajjiżna hija l-inqas waħda minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Ir-rata ta' qatt f'Malta fix-xahar li għaddew kienet ta' 2.5%. Skont dan l-aġġornament tal-Bank Ċentrali ħareġ ukoll li f'Ottubru li għadda il-Fond Konsolidat irreġistrat tnaqqis fid-deficit meta mqabbel ma' sena qabel. Dan hekk kif bejn sena u oħra kien hemm tnaqqis ta' madwar 37 miljun euro. Id-deficit fil-Fond Konsolidat f'Ottubru li għadda kien jott għal aktar minn 107 miljun euro. Ta' min ifakkar ukoll li skont l-aħħar tbassir ekonomiku indipendenti li jsir mill-esperti tal-Kummissjoni Ewropea ħareġ li Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena li waslet biex tintemm u fis-sentejn li ġejjin, jiġifieri fl-2024 u fl-2025.